Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Dwar, zamma ġejna nurdi nifs, għaġajiet. Il-lawa kem ġrejt għal-pistiġa tal-larinġ, jemma pieċir. Għajmu ħasra, jemmissa teċ kif jina għana xraba, kolni għara, ja. Okay. Lazeb, nafx għandi bżon. Għandi bżon immur nuħu xawer, jew banju għall-inqas. Għax ħanajdilkom daqxejn. Tajjeb ħafna li nġru u nilabu nieħdu pjaċir, ħalli joħroġilna l-araq u ma l-araq ġisimna jarmi ċertu mikrobi u ħmieġ li m'għandniex bżonn. Imma mbagħad ħijos, jekk ma ninħasslux, meta joħroġilna l-araq dawk il-mikrobi u dak il-ħmieġ jibqa' jdur fuqna ma' jdejna, ma' mnieħra, ma' moħħna, ma' kull imkien. Allura, ikollna bżonn nitlu taħt l-ilma. Ninorku daqsxejn bis-sapun, hawnhekk, u hawnhekk, u hawnhekk. U mbagħad nitlaħalqu waħda tajba. U ngħidulhom morru lembja mikrobi. U nerġgħu niġu nfuħu u notfa. Li nieħdu ħsieb tagħna nfusna hija waħda mill-aktar affarijiet importanti li rridu nagħmlu. Kull jum, kull ġurnata. Kull jum importanti li naslu sninna kull filgħodu u kull filgħaxija. Tajjeb ukoll li naslu xarna meta jkun hemm bżonn u l-aktar importanti huwa li ninħasslu aħna ukoll. U jien hekk semmur nagħmel issa, ħammur ninħassel. Narakom dalwaqt. Illum sebaħ jum sabiħ ħafna u Zizu sħaba jiddeċidu li jmorru jagħmlu piknik. Kemm se jieħdu gost jiġru wara l-ballun u jieklu l-ikel bnin li preparatilhom baba. Kulħadd jidher ferħan u lest biex jitlaq. Imma stenna ftit. Zizi qed tiċċekkja li għandhom kollox. Qed tiċċekkja li għandhom biex jimsħu jdejhom qabel l-ikel, qed tiċċekkja wkoll li għandhom biex jimsħu ħalqhom u biex jerġgħu jinnatfu jdejhom wara l-ikel. Dan huwa importanti ħafna meta nkunu se nilagħbu niklu barra bħal ngħidu aħna x'imkien fil-kampanja. Ejja naraw x'ħar jieħdu magħhom. L-ewwel toħroġ is-srievet tal-karti. Dawn nużawhom waqt li nkunu qed nieklu biex nimsħu ħalqna u anke jdejna. Imbagħad ħarġet dawn ngħidulhom wipes. Ikunu bħal srievet imxarbin. Dawn huma tajbin ħafna biex innatfu jdejna sew wara li nieklu jew wara li nilagħbu u missu xi ħaġa. U fl-aħħar is-sanitizer. Dan importanti ħafna, sanitizer joqtol il-mikrobi. Qabel ma nieklu, jekk ma jkunx hemm fejn naslu jdejna bl-ilma u bis-sapun, importanti nagħmlu ftit sanitizer. Hekk inkunu nistgħu naqbdu l-ikel bidejna notfa. Proset Zizi, ħsibt f'kollox. Importanti ħafna tfal. Meta noħorġu fil-kampanja, importanti li dejjem inġorru borża tal-iskart magħna. Wara li nużaw l-affarijiet bħal srievet tal-karti jew wipes, irridu narmuhom f'xi tank taż-żibel jew f'borża tal-iskart. Qatt m'għandna nħallu l-iskart warajna, inkunu fejn inkunu. Jibqaw jissaħħew. 'Għalli jibqaw sbieħ u bajat, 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 jibqaw jissaħħew.
sinna bitlellix isli għada meta jisbaħ int ma taħrablix il-bżon tijek et jizdit għax daqt jasal il-miliet. Jar, kif qed infuħ nħossni nadifa. Meta nieħdu ħsieb l-iġene tagħna, nkunu qed nieħdu ħsieb saħħitna. Hekk nimirdu inqas u jkollna aktar saħħa u enerġija biex nilagħbu u niskopru d-dinja. Ħanara ftit mela, tridux nilagħbu logħba flimkien. Ħanurikom stampa u intom ser tgħiduli x'għandna bżonn biex inkunu notfa. Lesti? Tlaqna. Għal xar imħarbat. X'nużaw? Il-moxt jew il-furketta? Il-moxt! Prosit! Ħanaraw l-istampa li jmiss. Għal idejn maħmuġin, x'nużaw? Is-sapun jew il-ħalib? Is-sapun! Tajjeb! Ħammorru għat-tielet stampa. Għal ħwejjeġ maħmuġin, x'nużaw? Il-magna tal-ħasil jew il-forn? Ekku il-magna tal-ħasil. Ħanejdilkom, smajt il xaħat jgħid il-forn tajjin u kien fixtuni ftit. Il-forn qiegħed hemmhekk biex tagħmel xi dix imqarrun, mela biex taħsel il-ħwejjeġ xkull waħda. Importanti li jekk se tagħmel dix imqarrun, iksi taħsel idejk sew qabel tpoġġi biex tieklu tafx. Narakom għall-avventura li jmiss bib. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merba, mallum saħħa ciao ciao. Darboħra nilqawk għandna imma llum se